Jiena Graham Salt, niforma parti mid-tieni ġenerazzjoni tal-business tagħna, business li beda il-fuq minn 50 sena ilu minn missieri, Frank Salt, business li dejjem iffoka fuq il-real estate u ma' żmien sort of tħallna f'areas differenti ta' business. Illum qegħdin jiena u ħija bħala il-principal shareholders tal-kumpanija. Tkomplix tajt l-istorja, għax għadni qasatlek grazzi li ġejt taqsam l-istorja tan-negozju tal-familja tiegħek magħna. Grazzi mela uffiċjalment, ibdilna l-istorja mill-bidunet. Okay, l-istorja bdiet meta missieri kien ġi Malta fis-60s. U missieru kien fir-Royal Air Force, kien Ingliż missieru, u ommu kienet Maltija. Imma peress li missieru kien sort of impoġġi f'ħafna stazzjonat f'postijiet differenti. Missieru kien boarding school l-Ingilterra u kien beda l-Università l-Ingilterra. Però ovvjament kien iġi Malta, kien iltaqa' ma' ommi u iddeċieda li xtaq jiġi jgħix Malta u ovvjament iż-żewġu. Bidlet fil-pjanijiet kollha. U biddel l-istil ta' ħajtu. Però meta ġi Malta kien beda jaħdem ma' aġent KB, kien jismu dak iż-żmien, u daw kienu jiffukaw ħafna fuq barranin, għax is-suq kien sort of iffukat fuq il-barranin dak iż-żmien. Jiġifieri kienu jbieħu l-proprjetà lill-barranin, il-klijentela tagħhom kienu barranin. Però fil-60s sort of bdew jitilqu il-barranin minn Malta u s-sit ta' KB ta' dak iż-żmien rid iwaqqaf il-business. U missieri ddeċieda li jiftaħ għal rasu. Allura bdew tnejn min-nies, kien hemm uffiċċju Paċeville ftit l-isfel minn fejn għandna l-head office illum. Imbagħad ftit wara kien xtara dar kienet dak iż-żmien fil-kantiniera u l-business telaq minn hemm. Sissa kien għadu jagħmel il-bieħ u jikri l-proprjetajiet, u x'hekk bħala aġenzija. Yes. Issa u dejjem kien speċ ta' tip iħobb jivvinta u jara kif se jagħmel affarijiet differenti. Wara ftit kien impjega bniedem li kien jaħdem il-bank dak iż-żmien u kien impjega biex jidħol bħala manager. Naħseb induna li ħabba li l-karattru tiegħu avventuruża sort of imprenditur tipiku, ġifieri tiġi ħidejja u rrid jagħmilha. Allura kien tajjeb li kellu xi ħadd daqsxejn iktar konservattiv, iktar iffokat fuq il-finanzi. Eżatt, li kien sort of forsi jikkontrollaha naqra. U fil-fatt dal-bniedem Joe Lupi kien għamel kważi 40 sena magħna u baqa' bħala managing director tal-kumpanija sakemm irtira. Along the way, naħseb again, ħabba li sort of dejjem xtaq jagħmel affarijiet differenti, kien fetaħ ħanut tal-antikitajiet, kienet passjoni tiegħu u kien fetaħ dal-ħanut niftakar kien jitla l-Ingilterra jmur l-auctions jixtri l-amara u jibda jbieħhom kellu ħanut Grenville Street, San Ġiljan. Però wara xi 5 snin kienet ingħalqet għax kienu waqfu l-importation tal-antiques ġo Malta. Allura ovvjament ma setax ikompli dal-business. Ma kienx jikkonċentra fuq l-antikitajiet ta' Malta, bħalma jagħmlu ħafna auctioneers. Antikitajiet minn barra u kien ibieħhom Malta. Ma niftakar għax missieri tip dejjem jitkellem x'qed jagħmel madwar il-mejda, dejjem tisma' xtrajt di u xtrajt l-oħra jew beħej di u beħejt l-oħra. Apparti ovvjament li kienet jiġri fil-proprjetà, fil-business tal-proprjetà. Inti meta bdejt tikber u bdejt issir tifhem xi ftit x'tiftakar minn meta kont żgħir fuq kif kien l-andament tal-papa fuq in-naħa tal-business, x'kellu meta inti kellek forsi dawk il-7-8 snin?
ma niftakarx ħafna minn dak iż-żmien. Imma niftakar kif qed ngħidlek speċa madwar il-mejda tal-ikel dejjem jitkellem fuq x'ġara llum, x'għamel illum, x'bih illum, jew xi Kien appassjonat ukoll fuq il-jagħmel. Dejjem irid sort of jixxerja ma' kulħadd x'inhu jagħmel. Allura ovvjament tidħol l-entużjażmu fik awtomatikament. Mbagħad xi 35 sena ilu wkoll kien iddeċieda li xtaq jiftaħ stazzjon tar-radju bl-Ingliż għaliex dak iż-żmien naħseb tiftakar kien hemm forsi żewġ radio stations jew tlieta u l-kwalità tax-xandir kien daqsxejn limitat. U niftakar kont tlajt l-Ingilterra miegħu pereżempju konna intervistajna xi DJs minn barra u kien fetaħ l-Island Sound Radio. Niftakru l-Island Sound. Il-Flurjana faċċata l-Polyclinic, again, forsi kelli 10-11 years meta kien fetaħ l-Island Sound. Sepp kien l-ewwel stazzjon tar-radju bl-Ingliż, għax l-Island Sound kien bl-Ingliż, le? Yes. Infatti niftakar kont imur speċ ta' nintefa' ma' DJs nar x'inhu ma jagħmlu. Niftakar kien hemm kamra mimlija CDs. Dak iż-żmien bis-CDs. Għalija ovvjament kienet like a treasure trove. Meta fetaħ l-Island Sound, fl-istess żmien sfortunatament tista' tgħid kienu ingħataw xi 14 il-liċenzja kollha f'daqqa ta' radio stations. Allura ovvjament kien beda competition qawwi fil-pricing tal-advertising. Niftakar li meta fetħu ħafna radio stations f'daqqa il-prezzijiet tar-reklamar fuq l-istazzjonijiet filli kellu ċerta livell. U f'daqqa waħda kien hemm min qed joffrihom bi ftit ċenteżmi. Yes, infatti tallimt lezzjoni importanti li biex tikkompeti bil-prezz huwa żball, fil-business, għaliex wieħed ibaxxi l-prezz, ieħor ikun obbligat ibaxxi l-prezz ukoll biex jiġu sort of at the same level u ma jkun gawda ħadd. Le, u l-kwalità jkollha tinżel. U eventwalment il-kwalità jkollha tinżel. Però anyway, kienet esperjenza interessanti tal-Island Sound. Kemm domtu bil-stazzjon tar-radju, tiftakar? Naħseb kien dam xi 5-6 years. Mbagħad kien bieħħa l-istazzjon. Infatti ħafna mid-DJs li kienu jaħdmu mal-Island Sound illum il-ġurnata jew fetħu stations għalihom jew qegħdin jaħdmu mal-stations il-kbar tal-lum. Anyway, però bħala business ta' real estate, ovvjament ma' żmien komplet tikber. Konna l-ewwel aġenzija li ftaħna aġenzija Għawdex, għax dak iż-żmien ħadd ma kien jaħseb sort of biex jiftaħ aġenzija u konna l-ewwel aġenzija li għamilna network tal-computers fil-branches, l-ewwel aġenzija li għamilna displays mal-window displays biex tirreklama l-proprjetajiet. Kelkom pubblikazzjoni tal-proprjetà wkoll. Iva, yes, xi 30 sena ilu issa, jew iktar minn 30 sena ilu, kien beda dak li sort of special gazzetta li kienet tintbagħat id-djar fejn konna nirreklamaw il-proprjetajiet. Li eventwalment saret magazine li kienet tintbagħat fis-Sunday Times, kienet tiġi sort of distributed fis-Sunday Times. Ukoll ħabba Island Sound kien beda magazine jismu Tunin Magazine. Niftakru Tunin. Li kien sort of ibih l-advertising. Ukoll kien il-ħadd mal-gazzetta. Eżatt, dik kienet l-ewwel magazine bil-kulur li kienet tiġi distributed ma' Sunday Times. U li saret biex sort of tikkomplementa il-reklami tal-radio station. U kien fetaħ advertising agency biex jippubblika l-magazine, Executive Services, li l-lum il-ġurnata konna eventualment beħejnija. Anyway, ħafna idejat hekk, li kienu innovattivi. Però jiena peress li ovvjament naf li l-papa tiegħek u rajthom il-negozji tiegħu, kien dejjem kif jgħidu l-Ingliżi one step ahead. Il-papa meta jagħmel xi ħaġa, u mbagħad ikun hemm min jew jagħmel bħalu jew jikkopja kif dejjem jiġri fin-negozju. Dejjem kien jara xi jivvinta. ċertu idejat kienu tajbin, oħrajn ma tantx kienu jaħdmu tajjeb.
Anyway, jiena meta kelli mbagħad 18-il sena, kont qed nispiċċa l-università, kont għamilt l-aħħar sajf naħdem fir-real estate, fl-aġenzija. Kont imġiel tidħol fl-aġenzija u kien prova jikkonvinċik jew kienet xi ħaġa naturali? U naħseb dejjem xtaq li nitlu, però qatt ma kien jimbuttana. Fokajna fuq l-istudju tagħna, ommi kienet tinsisti fuq hekk, u naħseb ma kienx jindaħlilha, kien jaf li ma kellux jindaħlilha. Però meta għamilt l-aħħar sena l-università, kont għamilt sajf naħdem fl-aġenzija tal-proprjetà u kont vera ħadd pjaċir u kelli 700 sena biex nibda. Ġifieri minn 19 years, ġifieri naħseb 19 kelli u 20, kont bdejt naħdem uffiċjalment fl-aġenzija. U kif bdejt? Bdejt biex tbieħ il-proprjetà inti jew mal-ewwel tak grad maniġerjali? Dejjem ħedimt fil-kumpanija u għadni sal-lum tista' tgħid bħal oħrajn, ġifieri aħna qegħdin tim illum ta' 200 ruħ. Però kulħadd għandu r-rwol tiegħu u kulħadd jaħdem. Itella l-kmiem u jaħdem. Shareholders, jew whatever, iżżomm lura tħalli l-ħadd ieħor jaħdem. Però bdejt imbieħ, vera ħadd pjaċir imbieħ u għadni sal-lum, imbieħ il-proprjetà. Mbagħad wara ftit kont bdejt nieħu ssib branch, kont ħalt konna ftaħna kumpanija biex niżviluppaw u ninvestu fil-proprjetajiet u kont bdejt niftakar kont għamilt proġett. Xi 20 sena ilu issa il-Birgu, dak kien l-ewwel proġett li għamilt speċ ta' waħdi. U minn dak iż-żmien law tellajna appartamenti u vilel uffiċini. Kollox ikkonċentrat fejn tidħol proprjetà u żvilupp qisu. Dejjem iffokajna fuq il-real estate. Illum il-ġurnata hemm diversi dipartimenti, nieħdu ssib kirjiet, commercial property, residential property, developments, nagħmlu property management. Allura meta rtira Joe Lupi, għax sakemm baqa' hemm Joe Lupi tista' tgħid kważi ħallejna id-day-to-day running fidejh. Meta kien beda jaħseb biex jirtira Joe Lupi, bdejna naħsbu għal-succession tiegħu, tar-rwol tiegħu. U iddeċidejna li nimpjegaw xi ħadd mhux tal-familja biex jieħu over mir-rwol tiegħu. U jiena u ħija mbagħad ħadna over ċertu areas tal-business u ħadna ħsiebhom hekk. Missieri xi 15-il sen ilu iddeċieda speċ ta' iwarrab ftit ħalli li juhli l-ħija nieħdu over, kien induna naħseb jew ma tistax kulħadd. Ma setax jikkontrollakom. Mhux kulħadd jista' jmexxi l-istess business, impossibbli. U xtaq jagħmel affarijiet li jinteressaw lilu, allura warrab ftit mid-day-to-days tal-business u ħadna over ħana. Graham, il-pandemija affettwat l-industrija tal-proprjetà? Fil-bidu f'Marzu, April, Mejju ta' dis-sena affettwat, ovvjament, għax laqas tħajna nitlu fid-djar tan-nies. Allura, ovvjament, kien hemm biża' li kien ħajkollna sena diżastruża. Fil-verità, is-suq irkupra sew, minn Ġunju law irkupra sew. Jien naħseb li sal-aħħar tas-sena in-numri ta' sales f'Malta dis-sena se jkunu simili għal 2019. Aħbar tajba. Li huwa inkredibbli għal-suq ta' Malta. U l-aħħar mistoqsija li għandi għalik. Pjan ta' suċċessjoni. Intom diġà doqtuha mill-papa għandkom, issa għandek it-tielet ġenerazzjoni li normalment jgħidu t-tielet ġenerazzjoni tkisser dak li jkunu bnew l-ewwel u t-tieni ġenerazzjoni. Nisperaw li le. Però it-tfal tagħna għadhom żgħar, u anke aħna għadna żgħar. Jiġifieri għadna ma bdejniex naħsbu f'suċċessjoni as such. Però
Issa naraw l-ewwel net jekk humiex interessati jidħlu fil-business tagħna. Jekk huma ovvjament nippjanaw kif se naqsmu r-rwol ta' kulħadd biex kulħadd ikollu sej fit-tmexxija tal-kumpanija mingħajr ġlied nisperaw. Dik l-importanti għax hija ħasra li familji jargumentaw minħabba in-negozju. Grazzi għaddinna l-ħin. Dejjem hekk jiġri meta nibdew nisimgħu storja il-ħin jgħaddi malajr. Nirringrazzjak li ġejt taqsam l-istorja tagħkom